Kemmu sabiħ f'kull avvent niltaqgħu ma' dan il-personaġġ kbir, Ġwanni l-Battista, il-prekursur tal-mulej, dak li kellu iħejji it-triq għal-mulej. Inselmilkom u nistedinkom għal 263 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Niltaqgħu miegħu kull avvent, niltaqgħu miegħu għal ġiex teħdut, niltaqgħu miegħu dan il-bniedem sobriju illi San Mattew fil-Vanġelu tiegħu jagħtina saħansitra d-deskrizzjoni kif kien jilbes u x'kien jiekol. Il-bies u ikel illi ifakkarna fil-profeti l-kbar tal-Antik Testament, dawk il-persuni magħżula minn Alla biex iwasslu il-kelma tiegħu u ħafna drabi kelma ta' konverżjoni lil poplu il-magħżul. Kemm kienet sabiħa l-missjoni tal-Battista, iħejji it-triq tal-mulej, isejjaħ għal-konverżjoni, iħejji il-qlub biex jilqgħu lill-Messija bin Alla il-ħaj. F'moħħi jiġini Ġwanni li jgħaddi snin twal iħejji ruħu għal dan il-ministeru, għal dan ix-xogħol sabiħ li għalih ħaslu Alla l-imbierek. Ħajja twila ta' solitudni fid-deżert, ta' talb, ta' smieħ tal-kelma t'Alla, kollha affarijiet li ħejjewlu qalbu mhux biss biex jifhem il-missjoni tiegħu, imma biex diġà qabel il-waqt jilqa' il-persuna tal-Messija fil-qalb tiegħu, anzi biex jilqa' l-persuna tal-Messija fl-erjas kollha tal-ħajja u tal-personalità tiegħu. Tant illi x'inwasal il-waqt x'in il-kelma t'Alla niżlet fuqu u ħejja verament il-qlub biex jilqgħu il-Messija. Bħal Ġwanni l-Battista jew niftħu qalbna biex inħallu lil Kristu jidħol f'dawk l-erjas ta' ħajjitna li l-aktar li għandhom bżonn fejqan, konverżjoni u qdusija. Għalhekk jiġi l-avvent u għalhekk l-għajta tagħna ejja mulej Ġesu għajta kontinwa f'dawn il-jiem. Ejja mulej fina, ejja mulej fil-ħajja tagħna, ejja mulej f'dawk l-erjas kollha ta' ħajjitna li l-aktar li jeħtieġu il-preżenza tiegħek. Ejjew nilqgħu lil Ġesu bħal Ġwanni fit-talb, fis-smieħ tal-kelma, fis-solitudni, għaliex le. U b'qalb sinċira illi tilqa' verament dan il-Messija li jixtieq jidħol b'qawwa f'ħajjitna. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.